Xeba u jajdu la manda xej għanda l-ikbar tbissima u qalb tad-deb imma tara fajnejja li għajjiet. Għalt li mank il-ħajja kienet qisha zopp milli tażzopp għax tkun aktar faċli niffaċċja spiss għexet ħajjita tħossha kastigata biss. Għalt li taf xi ġifieri tgħix fil-biża' u l-faqar fejn l-ilma qatt ma saħan imma x-xawer jaħraqlek il-feriti. Għalt li taf xi ġifieri bla daw tibqa' tara d-demm id-dar u tixtieq li l-ikel kien ħin għax tal-inqas il-ħin sar. Għalt li taf xi ġifieri tara l-mewt u kasħat majtik wisq teta' fejn jitfulija kull ma kellha titqies. Isa l-kuntentizza tiġi konfiskata ma' kull nies. Għalt li sfidajt mart badija tobba familja li l-nifsi u n-nies. Issa l-mewt l-unika ħaġa li jmiss. Daftar fix-xifer għattila taqbis. Daftar fix-xifer għattila taqbis. U li kieku kien għalija trid terġa' tibda mill-bidu fair play qasbis tqis. Trabbit fi żmien fej il-var meżistix u għajn kristurat kollox imma menitix. Sabet il-fiduċja fid-drogi qabel il-fiduċja fin-nies. Sawtuha biex jalmuha ma qalula m'għandha xejn tinsib.